Min meta ħarridni tal-Partit Laburista fidejh Joseph Muscat, il-Partit Laburista qatt ma ħares lura. Sirna moviment miftuħ u bdejna nvaraw idea ġodda li qabel ma konniex noħolmuhom. Stqar dan il-Ministru l-kandidat għal kariga ta' deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Fearn li fisser kif in-nies segwew u hemmnu fil-proġett ta' ġenerazzjoni sħiħa li vara l-Prim Ministru Joseph Muscat. Fakkar kif l-2013 il-Partit Laburista kwista l-ikbar rebħa elettorali fl-istorja u birridni tal-pajjiż fidejh, dak li kien imwiegħed twettaq. Dak li ħaddieħor kien jgħidlu impossibbli għamilnieh realtà. Flimkien spalla ma' delegati tal-partit tajna xhieda lill-pajjiż. Il-Partit Laburista kien il-partit li jistħoqlu jmexxi l-pajjiż stqar Fearn. Għal darb'oħra l-poplu ftit ġimgħatilu reġa' ta' fiduċja l-Partit Laburista flimkien qed inħarsu lejn leġislatura oħra li fiha nerġgħu niksru records tagħna stess. Sostna il-Ministru Fearn. Għal ukoll huwa kburi li kien parti minn dan il-proġett mill-bidu nett u kien konvint li konna tinvaraw proġett fit-tul għal ġenerazzjoni sieħa. Fl-2008 kont wieħed mit-tim ta' Joseph Muscat fil-kandidatura tiegħu għal leader tal-partit u issa kburi wkoll li jekk il-voti tal-delegati, ġifieri jekk id-delegati jaslu jtun il-fiduċja il-ħamis u l-ġimgħa ta' din il-ġimgħa nkun deputat mexxej ma' Joseph Muscat biex nibqgħu naħdmu ħalli niċċaraw niżguraw li l-Partit Laburista jibqa' partit rebbieħ, jibqa' partit li jerbaħ elezzjoni wara l-oħra.